L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin jinsab iddiskustat bil-pożizzjoni li ħal-Gvern l-4 filgħaxija fejn oppona mozzjoni imresqa mill-Oppożizzjoni għat-tisħiħ tal-avviż legali anti-SLAPP li jiddaħħal is-sena li għaddiet. Hekk sostna l-IGM fi stqarrija fejn spjega lill-Ministru tal-Ġustizzja Jonathan Attard u esponenti oħra tal-Gvern ma kinux interessati dwar il-pożizzjoni iktar b'saħħitha għall-ġurnalisti. Mhux talli hekk talli iktar kienu interessati jitkellmu kif se jżidu d-danni tal-livell ċivili. Fl-istqarrija l-IGM komplittajt li l-proposta tal-Gvern kienet li se jimpenja ruħu għal aktar konsultazzjoni. Impenn li ilu jwiet sa minn Ottubru tal-2023 meta qal li se jippubblika l-white paper dwar ir-riformi proposti mill-Kumitat tal-Esperti imwaqqaf mill-Gvern stess. Madankollu lanqas fis-seduta tal-4 il-Gvern ma ta' indikazzjoni meta se tkun ippubblikata il-white paper dwar il-medja f'pajjiżna. L-IGM jisħaq li tkaxkir tas-saqajn min-naħa tal-Gvern huwa inaċċettabbli u jeħtieġ li minn kliem fieraħ jgħaddi għal fatti. L-Istitut tal-Ġurnalisti Maltin kompla jgħid li lan tal-emendi li tressqu fil-Parlament l-4 filgħaxija kien li jestendi l-protezzjoni minn kawżi SLAPP anki dawk li jsiru f'Malta hekk kif l-avviż legali attwali jagħti protezzjoni biss minn kawżi li jsiru f'qrati barra minn Malta. L-emendi kienu jitolbu wkoll għal żieda fil-penali li tista' timponi l-qorti biex jiservi ta' detriment għal min għandu intenzjoni li jiftaħ kawża SLAPP. L-IGM jisħaq li din kienet opportunità mitlufa biex jissaħħaħ l-avviż legali anti-SLAPP.